Iċ-Ċittadella f'Għawdex u l-Forti Sant'Angelo fil-Birgu. Iż-żewġ postijiet li nhar is-Sibt 13 ta' Mejju se jilqgħu il-Kungress tal-Partit Laburista. Dakinhar membri tal-Partit Laburista u l-pubbliku għandhom iċ-ċans iresqu l-ħsibijiet tagħhom biex ikunu inklużi mal-linja gwida tal-politika tal-Partit Laburista għall-manifest elettorali. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef istqar li l-Kungress huwa turija ċara ta' kemm il-Partit Laburista għandu l-bibien miftuħa u jisma' dak li jrid il-poplu. Il-Kungress jitlaqqa biex ifassal il-linji gwida tal-partit. Bħalissa qegħdin f'kampanja elettorali, il-Partit Laburista diġà ħabbar numru ta' prioritajiet li qiegħed iresaq il-qudiem, imma aħna fix-xhur li għaddew konna qegħdin niltaqgħu b'mod konsistenti ma' numru ta' stakeholders u anke mal-pubbliku ġenerali biex niġbru l-idejat tan-nies. U propju l-Kungress huwa l-kull minnu ta' dan il-proċess fejn se nkunu qegħdin niddiskutu kemm dak li ġie attwat f'dawn l-4 snin li għaddew iżda b'mod aktar importanti għal 5 snin li ġejjin li aħna fiduċjużi li se jwasslu għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Il-Kungress se jibda f'Għawdex fejn se jkunu diskussi temi relatati mal-Gżira Awċija, l-ambjent u t-turiżmu. Biex imbagħad wara nofsinhar Forti Sant'Angelo fil-Birgu jkunu diskussi temi brabta mal-ekonomija, il-qasam tax-xogħol, il-finanzi, in-negozju u l-infrastruttura. Il-qofol imbagħad se jintaħaq fis-sessjoni finali fejn se jagħlaq il-Kungress il-Prim Ministru Joseph Muscat. U fil-waqt li jitfasslu l-linji gwida l-aqwa żmien ta' pajjiżna, il-pubbliku jista' jgawdi miżbuħija ta' żewġ fortifikazzjonijiet li f'dawn l-aħħar snin ingħataw il-ħajja u ngħataw lura lill-pubbliku. Għażilna ċ-Ċittadella u Sant'Angelo naħseb li huma żewġ landmarks ta' pajjiżna huma żewġ proġetti li saru wkoll matul dawn l-4 snin, żewġ proġetti bellezza jiena nħeġġeġ il-familji li qed isegwuna li jekk ma kellhomx l-opportunità li iżuru dawn iż-żewġ ġojjelli parti mill-patrimonju kulturali Malti jiġu hawnhekk flimkien mal-familji se jkollna attivitajiet għat-tfal, se jkollna l-opportunità anke biex il-pubbliku jiltaqa' mal-kandidati, se jkollna anke xandiriet għaddejjin minn hawnhekk b'mod kontinwu, se jkollna faċilitajiet anke fejn qed jirrikrearu recreational għall-familja kollha għalhekk inħeġġeġ il kulħadd sabiex jingħaqad magħna. B'hekk il-kampanja tal-Partit Laburista tkompli tkun ibbażata f'atmosfera mill-aktar pożittiva, serena u ta' familja. Kampanja ta' partit li jaf li l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.